Klara Zoppardi hija kittieba rebbieħa ta' bosta premijiet u tikteb kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar. Hija l-kap tad-Dipartiment tal-Malti fil-Kulleġġ Postsekondarju fl-Università ta' Malta u kienet membru attiv ta' Inizja Medal diversi snin. Xogħla ġie tradott f'diversi lingwi u der f'numru ta' ġabriet. Id-dram tagħha l-interdett taħt is-sodda kien ippubblikat bil-Franċiż edizzjon teatral 2008 u bl-Arbi l-Act 2009. L-aħħar ġabra ta' novelli tagħha kulħadd ħalla isem warah ġiet ippubblikata fil-Kroazja u l-Ungerija. Klara Zoppardi ħadet sehem f'diversi festivals u fl-2015 intgħażlet bħala waħda mill-ilħna ġodda Ewropej. L-ewwel romanz tagħha għall-adulti Castillo, ippubblikat minn Merlin Publishers, ħareġ fl-2018. Claire se tkun qed tiġi intervistata minn Claudia Gauci. Vella u Abela, it-tnejn kienu birrawa fħalhom. Ħadd u xejn ma kien se jżommhom. Min qed taħallaskom, staqsa Vella. Tkellem Jan Jurant. Ajja ta' Bela. Mhux se jitkellem da. Issa tara jitkellimx, għallu Vella fil-waqt li tal-ewwel daqqa. Xi ħsibtu li marakom ħadd, kompla Bela, hekk ħsibtu li se tagħmlu bomba u ħadd ma jkun jaf. Għala tażmuna tnejxu minn il-ħaġar jew. Issa mbilli m'intix titkellem. Qed taħseb li se taħlisa ħafif? ħanżir. Tkellem Jurant. Marritlek l-arja issawx. 6 imdawrin ma' Toni mmanettjat ma' Silġu. Isħana. Ir-rassa. L-irjus bdew jisħnu. Toni mqalx nofs ta' kelma. L-araq beda nieżel maġbinu. Staqsew mistoqsija wara l-oħra, fajrulu daqqa wara l-oħra. Tkellem jekk għandek il-bajt, mela bla boċċi, muntun. Jekk mhux se titkellem, senġeluk tobs u l-klim. Ma tnifisx. Il-Bowser beda jtieħ bil-pon fuq rasu. Għajdilna minn kien hemm miegħek iktar. Għajdilna minn kien hemm miegħek maħok. Min qabadkom? Imma Toni xejn, ma tkellimx. Iktar swat, iktar muskoli stirati, iktar dmija, iktar bżieq. Kollha taw semhom, l-ewwel Vella mbagħad Abela u Klus, ma naqasx li fajjarlu t-tnejn kif jafu lanqas. U l-perċimes kien Pekorella, il-Bowser. Imbagħad wasal l-ispettur tagħna, daħal brabja ta' kelb, taħdaqqa fuq daru mbagħad fuq wiċċu tella-siqu fuq koxtu u beda jafas u jtieħ fuq drijaw, imbagħad taħdaqqa fuq qaddum buttaħ lura. Dal-perċimes allura danu. Taf li stajt toqtol xi 10 min-nies li kieku ħadet dik il-bomba, ma min qed taħdem. Ordnalhom biex iħolluh u jħorġuh fil-bitħa. PC-100 ma riġibx kora mimlija ramel. Tawh kappell u tafawlu l-iskola fuq spalleħ. Ordnawlu biex jimxi fil-bitħa, Toni waqqa l-kappell u marru jerġgħu jqadulu fuq rasu. Imxi ja baħnan, jiġri ja baħnan. Ejsa kif jagħmel il-marton? Ejja, ħanisimgħuk tonna ħieħa. Mux nisimgħuk ta' tonna, ħajja tiktar ħieħa. Claire, dik is-sirta li kif rajtinna mir-romanz tiegħek Castillo l-ewwel romanz tiegħek għall-adulti. U l-aħħar. Fil-fatt huwa hemm ħafna romanzi oħrajn tal-ġeneru noir li inti ddeċidejt li tinfilsa ġol plot ġenerali, prinċipali ta' Castillo. Hemm 10 romanzi infilsati fih. Għaliex għamil din id-deċiżjoni li ddaħħal ir-romanz polizjesk? U di fil-fatt li qrajt hija waħda mill-aħħar romanzi ta' kitibhenza, Claudia Laħbatonna, li nkiteb fl-1985. Dal-ġeneru joġobni ħafna, imma fl-istess ħin ma xtaqx li nikteb romanz polizjesk, rrid nikteb xi ħaġa differenti. Però waħda mir-raġunijiet kienet li rrid nikkummenta fuq it-tmeninijiet, bħal kull persuna oħra forsi f'Malta li hija ossessjonata b'dan iż-żmien turbulenti politiku. U rrid nagħmel xi ħaġa differenti milli jagħmlu sħabi l-oħrajn. U mbagħad tfaċċaddi l-idea li
it-tmeninijiet nikkummenta fuq permezz ta' dan il-ġeneru. Issa, ta' min jgħid Kler ukoll illi inti ħloqt din il-kittiba jisimha Katie Penza li kitbet daw ir-romanzi. Imma meta n-nies qraw ir-romanz ħadd ma kien jaf li inti ħloqta din Katie Penza, kulħadd ħaseb illi din teżisti ta' vera, Katie Penza teżisti ta' vera, dawk ir-romanzi jeżistu vera, u fil-verità kont inti biss li ħloqthom daw. Għax fil-fatt kienet ftit ta' logħba għaliex għamilt sena sħiħa naqra mir-romanz ta' Katie Penza u ngħid li huma ta' din il-mara li għexet u kitbet bejn is-sebgħinijiet u t-tmeninijiet u kellha 10 romanzi, ġur kull darba nippreżenthom bl-isem tagħhom u d-data li nkitbu fiha. U ħafna nies bdew jemmnu li vera din eżistiet imma ħadd speċjalment tiġi saqsini minn fejn sibthom. Umbat naturalment kif ħareġ ir-romanz minkejja li kienet fadal nies li speċi ta' ma kinux ċerti jekk hux vera eżistit jew le. Indunaw, sentendi. Rrid nagħmel xi ħaġa li rrid noħloq mara li kieku jiena meta kont għadni żgħira kont nixtieq naqra. Kittiba li kitbet dan il-ġeneru nwar kif qed issejjaħlu int polizjesk li qatt ma kellna. Imma mbagħad kelli l-libertà li nagħmel li rrid fil-verità, pereżempju bħalma semmazzjon il-bieraħ li ambjenta it-tifel li ma kienx fl-1918 u dan huwa omosessuali u seta' jagħmel li jrid għax dak iż-żmien ma kienx hemm ir-regoli u ħadd ma kien jaf eżatt fuq l-omosessualità u jien għamilt l-istess. U l-Katie Penza tajta il-bagalja tal-kittiba irġiel li ġew qabilha. Ivo Muscatozzo Pardi u l-oħrajn. Anka l-bagalja tal-romanzi polizjeski tal-barranin. Imma mbagħad ħadd gost nilgħab il-logħba li pereżempju nibni l-Ispettur Castillo fuq spetturi li jogħġbu lili. Pal Rebus ta' Rankin u Montalbano ta' Camilleri. U allura dal-ispettur ġej mill-familja tal-ħaddiem, suppost għandu jkun l-eroj, dejjem jaqbes għal-batut u għal-fqir u x'nafjen. Sama jikkorrompi ruħu. U fil-fatt illum l-ewwel darba li qrajta din hija stilta li seħħet fil-1980 il-każ ta' Nardu De Bono li wkoll labtloba hawnhekk għax dan il-każ ġi ippubblikat kollu fl-1992 meta l-kummissarju kien instab ħati. Sewa. Imma naturalment Katie Penza mietet fl-1986. Saġu ma setax tkun taf eżatt x'ġara, imma naturalment kienet immaġinajta li kienet semat fuq u saret taf eżatt x'ġara fid-depo. U inti għamiltu koll li mietet dakinhar stess li miet Raymond Caruana imma lilu ma nseħħat u lila nesija kulħadd. Eżatt. Rid nilgħab bil-memorja kollettiva, Claudia, għaliex il-memorja tiegħi ta' tmeniniet hija mċajpra ħafna, ma nafx jekk il-familja tiegħi dak li qalt li hux vera. Naturalment hemm it-timbru dejjem tal-kulur. Ma nafx jekk dak li inti smajt ukoll sewa jiddependi jekk hux blu jew aħmar hux bħal dak li smajt jien. L-istorja tagħna mibnija fuq daw it-tapep sewa. Kif hawnhekk hawn il-professor Oliver Frigier ma nafx hekk kellux miskin li stamina li jibqa' sissa. Dan hu l-pajjiż taż-żewġ tribujiet, taż-żewġ tibnadar u x'vera. U l-importanti f'pajjiżna li aħna dro. Mela inti għandek il-Raymond Caruana u inti għandek il-Karen Grek. U jiena żidt il-Katie Penza li metet fil-ħodu fl-istess ġurnata bomba ta' slima u għalhekk ħawat iktar in-nies u kollox il-bomba ta' slima fil-fatt kienet seħħet ftit snin qabel u żgur li hawn min jiftakar sew ħdej l-assa tal-pulizija u anke hemmhekk daħħal xi ħaġa daħħalt il-Pecorella, fi sens Pecorella għamiltu bħala pulizija u Pecorella kienet it-tifla li weġġat fil-bomba ta' taslima, ġifieri rid
kif jgħid Handke, konna niddiskutu, le Claudia l-bieraħ fuq il-nota ta' Handke li għandi fil-bidu. Rrit Il-mistħajjel u reali. Eżatt, il-fatt magħruf ġibtu mistħajjel kemm jista' jkun u labt bih u dak li hu vera tfajtu. Ħafna drabi aħna nidentifikaw ruħna iktar mal-mistħajjel, mal-fittizju milli ma dak li hu vera. Ġifieri n-nies għalija jistgħu jemnu li ketipenza eżistiet, kważi nistanqasem weġibhom. Irnexxielek, Claire, jiena nammetti miegħek li il-romanz, mhux romanz, il-ġabra ta' novelli li ħriġt qabel Castillo, kulħadd ħalla jżem warajh. Ma kontx għadni qrajtu kollu, rajt biss xi żewġ stejjer. Missek tistħi. Missi nistħi. Però mbagħad wara li qrajt Castillo, rajt lilu minn oxra sa oxra. U għalija għamel ħafna sens li qrajthom f'din l-ordni. Għax f'Castillo ħassejt li n-nisa prinċipali għandek il-Lemma u l-Amanda u anki sa ċertu punt Keti li hija preżenti għalkemm hija mejta. Huma jisom il-prototip, il-modell li minnhom ħarġu n-nisa l-oħra. Għandek il-nisa bl-istramberiji kollha tagħhom, bl-esperjenza tagħhom, bl-uġieħ tagħhom u d-batija u dak kollu. Issa inti f'Castillo fil-bidunet kważi issejħilhom il-daw in-nisa li inti diġà ktibt fuqhom u ssejħilhom u ttihom l-isem tagħhom ittihom lil qtates. Dal-lejt motiv tiegħi taqtat. Kull imkien. Imma kif taf inti ġara eżatt l-oppost, ġifieri n-nisa ta' kulħadd ħal-isem warajh ġew ħafna qabel, 4 snin qabel fil-fatt. U meta kontet nikteb kulħadd ħall-isem warajh, kont biss qed nikteb ir-romanzi ta' Ketipenza. Ġifieri laqas biss kienu jeżistu Emma u Amanda u Anne. U laqas Keti sa ċertu punt minkejja li kont nimmaġina x'tib ta' maraqi li qed tikteb daw ir-romanzi. Imma insomma kif qed tgħid int hemm naħseb min-nisa ta' kulħadd ħalla traċċi unsibuhom f'Amanda u Emma u l-karattri f'Castillo u viċi versa. Li ħallejt isimhom f'dan għaliex deċidejt li daw għandhom iħallu isimhom kullimkien. Mhix ħaġa ġdida di mhux qed nivvinta jien, ħafna awturi jagħmluha li jitkellmu mal-karattri tagħhom qabel u jikkwotawhom f'kod boħra. Eżatt jibqgħu jidhru. Trevor Zara għamilha pereżempju anke fis-Seba' Tronġiet Mewwija pereżempju juża l-karattri tiegħu minn kod boħra. Ix ħaġa li toġbok din. Għax dan huwa l-gost tal-kitba fl-aħħar mill-aħħar. Kitba tista' tkun tedjanti għax hemm dixxiplina rigoruża ħafna. Mbagħad hawnhekk fejn jidħlu l-affarijiet iżbieħ u naħseb li din l-intertestualità toġbu l-qarej. Jien meta niltaqa' magħha f'kod boħra nieħu gost li naraw niskopriha. Nagħmilha pereżempju f'dal-ktieb hemm mument Claudia meta Amanda taqra lil binta storja. Issa dik kienet storja oħra sal-aħħar ftit. U fl-aħħar meta pubblikajt is-Sinjura Klaus li ħareġ f'Novembru li għadda ftit xhur qabel, iddeċidejt li nibdilha. U din il-karattru għamilta taqra ktib tiegħi stess lill-binta. Ġifieri imma hekk purament għall-gost. Għall-gost. M'hemm xejn nisbaħ. Claire, taqranna biċċa. Okay. Biċċa oħra. Nista' nuftit Mela. Li ma jmiss Claudia, għaxan tkun tkun tafu li Claudia il-plot għamlitu sew, Imiss il-biċċa ta' paġna 36, biċċa żgħira. Biex tidħol fi triq ta' Emma Barbara, l-ewwel trid tgħaddi minn triq Fidil Żarb. Taqbes triq San George, u mbagħad taqbad triq Kromp il-baħar fuq ix-xelluk. Minsija minn Alla di trejqa li ma tinfeta l-imkien. Trejqa xieħa. Ixieħ minn uħut minn nies li jgħixu fiha jew fiż-żewġ toroq ħuta. Xi kultant tfur bir-riħa tal-ħobs tal-uniku furnar li hemm il-gargur u xi kultant tinten bl-irwejjaħ tar-razzett li hemm fil-wied. Uħut mid-djar xi ħakka qatt ma tranġaw. Ħallew il-ġebla marradija tfarfar labra ta' stejjer qodma u hakka daqshom.
Il-ġebla milħa bes qed it-tikħil li xi darba kien b'saħħtu. Il-bibin ta' djar, biċċa ħodor oħrajn koħol, xi tnejn bojot u ħut passata verniċ kannella jew tal-alluminju. Kull meta kienu jinfetħu, kienet toħroġ minnhom id-dalma u r-riħa mduża li tkun maqbuda bejn ħajt doblu u ieħor. Mill-bib tad-dar ċkejkna ta' Emma Barbara kienu jħorġu ċ-lampu u l-figaro, it-ħaħen u l-irwejjaħ ta' sigaretti, id-Don Giovanni u l-ġgajta ta' xjaten. Jien dis-silta toġobni ħafna. Il-mod kif tilab bil-kliem toħroġ il-mużika ta' Mozart naħseb mill-mod kif poġġi il-kliem. Imma hemm paradoss bejn din iż-sbuħija ta' Mozart ngħidu hekk u il-sens kbir u goff ta' eluq u soffokazzjoni li nħossu meta naqraw dwar Emma fejn kienet tgħix id-djar tiegħek, anka fid-djar ta' kulħadd ħalla isem, ħafna drabi joħroġ id-dlam, ir-riħat umdita. Emma pereżempju kellha munzelli u turruni ta' karti u ħafna mbarazz tidlik, anka l-mod kif issemmi l-kuluri li semmi l-abbijat jew il-kannella. Tħossa teddjanti u tqila l-arja. Dan is-sens ta' eluq u soffokazzjoni ifisser ħafna lik? Vera, kulħadd magħluq, kulħadd f'kaxxi, kif spjegajt sew anke tlieta li għadda waqt il-panel li kellna. Diffiċli nispjega, diffiċli marġna l-karattri tiegħi mhux magħluqin għaliex jiena inħossni wisq magħluqa f'dan il-pajjiż. Ġifieri inħoss li il-bini sar soffokanti, il-bini qed jola dejjem iktar, inħoss li Inti fil-fatt ħim minnhom f'Kastillo wkoll meta Emma tmur timxi issemmi l-infafet. Il-bini jidher qisu mfafet, ġifieri huma ġrieħi. Tal-bużiet ta' gardens. L-ambjent huwa midrub. Ekku, u nħoss li ma nafx, jiena anke biex imur ix-xogħol irid nagħlaq f'kaxxa u rrid nagħmel siegħa dik il-kaxxa kull filgħodu u anke lura mix-xogħol. Jiġifieri mhux biss il-bini ma huwa l-exhaust huwa l-istorbju anke l-lejla kif qed tarenti, da pajjiż bla skrupli m'għandniex liġijiet u dal-eluq imponejtu fuq il-karattri tiegħi wkoll. Sewa ġifieri tfajthom Kastillo kważi dejjem fl-uffiċċju, Emma kważi dejjem id-dar, Amanda l-istess. Tgħidli mbagħad hemm il-baħar jew kif qed tara Klawdja qegħdin hawnhekk u kulħadd jgħid li din hija xena maġika u forsi vera din hija l-unika ġawra li għandna dal-festival, ma nafx jekk qed inkun ċinika żejjed. Imma l-baħar pereżempju għalija wkoll huwa tebut kbir li dejjem qed jikber. Il-baħar mhuwiex minkejja jekk tmur tħares lejh u tara tħoss forsi sens ta' libertà, fl-aħħar mill-aħħar il-baħar huwa dak li qed iżommni milli nitlaq minn pajjiżi. Biex nitlaq bil-forsi rid intir, biex intir bil-forsi rid nagħżel ir-rotta li jtuni, il-ħin li jtuni, l-aċċessibilità, il-flus li jimponuli u ma nista' nagħmel xejn iktar. U l-Emma b'mod partikolari peress li oħta kienet tom kuljum u l-baħar għaliha kien sens ta' libertà u anke hija minn San Ġiljan, ħatta l-bot mill-baħar, imponejtilha anke da l-sens ta' ftuħ sewwa. U tajta imma l-menu mixja fil-gargur biex ma nkunx daqshekk forsi. Hija l-mixja wkoll li nagħmel jiena, imma li bil-mod il-mod anke din il-mixja bdiet dis-sens ta' libertà għal bdaw il-widien, il-gargur huwa mdawwar b'4 widien. U kemm ili nagħmilha din il-mixja snin twal, daw il-widien qed jittieklu bil-mod il-mod. Sewwa ġifieri kważi l-gargur se jsir parti minn naxxar. Diġà m'għadux m'għadekx tista' taraħ u taraħ bħala villaġġ waħdu kif kien qabel maqtuħ. L-Emma tajta din il-mixja, din il-mixja ntirtet, kienu jagħmluha qabel ukoll Keti u Wen, tirrita Amanda. Amanda tibda tagħmilha bit-tifla tagħha u forsi din hija l-ftit tama li fl-aħħar qed nofrila.
Mil-bqija ma Amanda u kol ġviri tiret 3 kaxxi oħra, le? Ftit iktar spazju, vera ma 3 kaxxi oħra d-dar ta' omma, d-dar ta' tita, d-dar ta' missiera. Iħobbuh l-elu il-karattri tijak, anka fil-novelli. Għandek il-Kamilla dejjem magħluqa ġewwa, għandek il-Rita li tixtieq titlaq mid-dar ma qatt ma jirnexxila. Isu għanna dal-ispazju, Claudia, li huwa żgħir ħafna id-dar tagħna, imma anke nħoss anke fix-xogħol, pereżempju, kwadrit l-uffiċċju tiegħu. Aħna poplu territorjali ħafna, nibżaw ukoll nuru dak l-affarijiet li għandna, ma jmux joħodulna xi ħadd. Jiġifieri l-eluq mhux biss fiżiku, anke jekk f'dal-romanz huwa fiżiku ħafna, kienet importanti l-unurija, imma ovvjament huwa wkoll eluq mentali, psikoloġiku sewwa li b'xi mod naħseb iċ-ċokon tagħna ġalna nkunu hekk sewwa. Il-ftit spazju li għandna almenu nippruvaw kista jkun nkabruh, nħorġu fuq il-bankina, forsi anke biċċa mit-triq, għax ma nagħmilha xejn. Claire, ħanaqralek biċċa jien issa. ċaflanga u mpaħbħa kienet din il-mara. Tmexmex tarf il-kliem minn bejn id-dentatura, donna qed tomod biċċa laħam xierif. Imqanfda u mdelka kienet ema, titfi sigarett tqabbad ieħor, tferfex u tferfer subajja sofor u mniktin, imlaqta, xara abjad biftit żbul iswed. Fuq gedduma sufa abjad qisu qed jisfen, twaqqa tiġbor tkarkar tħarħar. Ma kienx kapaċi żomm mas-suġġett tibda ħaġa taqbad oħra tkompli dwar xi ħaġa totalment differenti, tbeżlaq fit-tazza u tmeċċlaq. Il-kliem kienet il-mama. Din il-silta li toġobni ħafna wkoll. L-għażla tal-kliem għandek il-kelma qawwija ħafna, Claire. Din hija qed tispjega lil-lema u nara jien isa arkitettura mawġa, arkitettura naqra zdingata, l-arkitettura tal-ġisem, il-ġisem ta' ema, arkitettura kera, qed nitkellmu fuq l-ambjent. Kollu kreħ il-bini tagħna. B'xi mod nara simetrija, nara isa konfoffa bej l-arkitettura tal-ġisem u l-arkitettura vera u propja, id-djar li diġa semmejna li jabitaw daw il-karattri fejn jekk hemm miskina hija imqanfda forsi x'naqra żmagata wkoll. Kad-dar tagħha. U d-dar tagħha hija wkoll. Din il-kompliċità bej daw iż-żewġ arkitetturi, kif tara għaddi? Sabiħa l-espressjoni li tuża l-arkitettura tal-ġisem, u importanti li kien dal-parallelizmu wkoll. L-iktar deskrizzjonijiet li nagħti, ġwi apparti l-unika pajzaġġ li niddeskrivi huwa l-Gargur, mbagħad l-iktar deskrizzjonijiet li nagħti tal-eluq huma ta' djar tipikament Maltin, ġi dawk li ngħidulhom il-House of Character. Anke x'daw għandhom storja u jien ngħix f'waħda minnhom, u li ċermeta kienu jinbnew, da ma kinux jinbnew f'daqqa. Sawa, mela il-familja kienet tibni kamra ġeneralment, u mbagħad jinnna jitweled xi ħadd u tibni kamra oħra, u mbagħad jagħmlu ftit iktar flus u tibni ftit ieħor. Skont il-bżonn. Eżatt, u mbagħad imutu l-omm u l-missier jibqgħu it-tfal, pereżempju, u jibnu x'imkien ieħor, u b'dak il-mod għandna d-dar tal-karattru, il-dar Maltija. U kull dar hija allura differenti, għalhekk ngħidu d-dar b'karattru. U bl-istess mod, immaġinajt, fil-fatt mhux inti rajt ta' Emma biss, imma mhux lil-Emma biss u l-arkitettura tal-ġisem ta' Emma biss, imma ta' kull karattru ieħor li hemm f'dal-karattru. Ġifieri pereżempju, kif tilbes, kif iġġib ruħha, tixbaħ ħafna lid-dar tagħha wkoll. Ekku. U b'dan il-mod qed nagħti ħajja kemm lid-dar u naħseb u anke l-iktar. Anke wkoll il-ġebla Maltija klaw li tfarfar, sewa ġifieri aħna għandna djar mudlama ħafna minħabba l-ħitan dobli sewa u l-ispazju terġa' nċekknuh. U naħseb li bħal ġebla li tfarfar tobżoq it-tikħil u hija mduża u kiesħa, l-istess il-ġisem li nibdew naraw kif jitmermer u jitpaħpaħ u jfarfar. Dil kompliċità interessanti immens. Nixtieq taqranna biċ-ċoħra, Claire. Paġna 303. Tal-aħħar din.
Fil-fatt naqra biċċa vera mill-aħħar kapitlu tar-romanz. U grazzi li għażilta Klawdja wkoll għax daw il-biċċiet għażlithom Klawdja ħnu nitkellmu dwar x'kun ħanajdu l-lejla biex ngħidlek. Qed titkellem Amanda d-darba li hija il-protagonista ta' dan ir-romanz għal min għadu maqrax Amanda għandha fuq it-tletinijiet u hawnhekk tinsab id-dar tagħha fuq is-sufan. Ninżel isfel u nqabba tal-kafe, mhux mill-qawwi. Qed nipprova nnaqqas, qed nipprova nidra l-merħi, dak ta' blatoma, dak it ta' parsi kafe. Kif nimla l-mag, immur fis-salott u npoġġi fuq is-sufan l-aħmar. Is-sufan tiegħi u tal-papa xejn mu komdu. Ma nafx kif konna nqattaw is-sigħat fuq jienu l-pops. Naħseb li meta kont żgħira, kont naħseb li kien l-iktar sufan komdu tad-dinja. Mhuwiex. Imma mhux se narmih, dan tiegħi u tal-papa. Issa li bdiltlu t-tapezzerija ġi qisu ġdid fjamant. Min jaf kemm ma tridu ngħidu stejjer jienu se fuqu. Imma bħalissa hawn jien u skiet. Imdorri fi skiet da sufan skomdu. Issa mhux biss irid jidra s-sikkatura ta' drab ġdid, imma wkoll irid jisma' l-istejjer ta' nannu li kien bożju ma kellu qalb kbira, l-istejjer ta' nanna li kien joħodni l-iskola kull filgħodu, jiġi għalija kull wara nofsinhar. Milux li l-sesejja tira l-istorja ta' waħda mama li ħadet it-tifla l-iskola filgħodu ma marritx għaliha. Ħalli ta' hemm. Nesieta mama. Staqsietni, nesieta. U baqgħet l-iskola? La, ħadd ma mar għaliha. Waħda, għamlet ħbib ġodda. Min, mama? Basta ma tajt il-ħadd. Imma min? Twedni mhux tajt il-ħadd. Aha. Bil-lejl, l-imwejjet u s-siġġijiet jieħdu l-ħajja u din tifla li l-mama nesita l-iskola għadet tilab ma' s-siġġijiet u l-bankijiet. U tajċ kemm daħqu? Nista' nibqa' l-iskola darb'oħra mama. Le, Clarissa. Le, int għandek il-mama u l-mama mhux se tinsik qatt. Dan huwa aspett mit-tema tal-maternità li inti issemmi fil-ktib Kastillo li hija tema qawwija ħafna naħseb jiena. Hemm din Amanda li hija ossessjonata kważi mhux normali l-ossessjoni tagħha fuq binta. Issa ħanaqralek biċċa żgħira verament żgħira jiena. U hawnhekk ħanaraw lil Emma titkellem bħala bint issa, Emma titkellem fuq omma Ġanna. Qed titkellem ma' Amanda stess fuq omma, ġifier fuq in-nanna ta' Amanda. Imma le, Amanda, il-mama ma kienitx tiegħi, kienet ta' Keti. Minn dejjem kienet ta' Keti, tagħha biss. U jien qisu qatt ma kelli Issa hawnhekk għandna mela l-xewqa tal-bint li tippossjedi lill-omma għax din omma ma sabitix b'xi mod. Fil-fatt, Emma, il-tlieta tkellimna fuq il-fraġilità u Emma hija waħda mill-iktar karattri li nħobb għax Emma hija fraġli. U Emma ma kienitx privileġġjata biex tinkiser bil-mod. Emma hija miksura u ma nkisritx ftit biex nżomma l-metafora anka li semmejna tlieta li għadda. Imma inkisret ħafna u malajr. Xiġrala Emma, iżżewġet u skopriet li r-raġel tagħha mhuwiex ir-raġel li trid. Għaliex ma kellhomx jgħidu daw meta bdew jgħixu flimkien u timmaġina lil John jeżisti jew ma jeżistix, imma John żgur huwa l-raġel ideali li joffrila l-opri, li joffrila l-kodba, li joffrila ħafna diskussjonijiet, li s-sifer miegħu minn kollu. Xaġa li Robert ma jagħmilx għax Robert ma jitkellimx. Mbagħad ikollha t-tifla Amanda u din it-tifla ma tkunx taf tieħu ħsiebha. Sewwa? Biex taxaq tmut oħta it-tewmija. U meta tmut oħta, tiddeċidi li titlaq kollox u tmur lura għand omma. Għaliex għax omma kienet tħobb iktar lill-oħta, oħta kienet privileġġjata b'xi mod, oħta kienet kittiba popolari u Emma taħseb li jekk terġa' tmur għand omma issa li meta oħta ħaterġa' ġġib dik forsi x-xi ħaġa qatt ma kellha. U għarrala. Għaliex omma
peress li kienet tilfet bint, bdiet tiddeteriora, bdiet tmur lura u qatt ma rkuprat fil-verità. Anzi, fl-aħħar ta' ħajjita tispiċċa takkuża lill-Ema li qatlet lill-oħta stess. Imma isa dik il-persuna li qatt ma kellha punt ta' riferiment lejn xi iddur u xek. Eżatt, Bħala eżatt. Amanda wkoll. Bħala Amanda, imma Amanda għandha moment, Claudia, meta wkoll tikrolla, meta dit tmur tfittex l-omma u toħdilha tape u toħdilha r-ritratti u tgħidilha di li hemm fuq il-kasett int dil-vuċi tiegħek qed taqra l-istorja u Emma tgħidilha u hawnhekk insiru nafu fil-fatt li Emma ma kienx mama ma ridix tkun mama, tgħidilha le mhux jien qed naqralek l-istejjer, dik il-vuċi ta' Keti. U meta turi r-ritratti, Emma tgħidilha wkoll il-pupa xtratilek Keti, il-libsa xtratilek Keti, il-prem xtratilek Keti, u speċa di Amanda jgħidil ġvint qatt ma tgħidni xejn. U hemmhekk naħseb id-dinja għal Amanda ikkollassat hemmhekk kif semmejtek. Semmejtlek l-ewwel m'għandix punt ta' referiment stabbli, m'għandha xejn stabbli fil-ħajja tagħha. U fil-verità din il-ħaġa tfakkarni f'dak li ħafna ħassieba jsejħu llum l-epoka likwida. Kollox huwa likwidu, m'għandniex punti ta' riferimenti, m'għandniex wens lejn xi induru. Kella xi ħaġa ta' wens lejn xi iddur. Ħallejtilha fil-fatt xi ħaġa il-romanz jibda b'Amanda fuq is-sufan tal-missier u tagħha, u jispiċċa jaqgħad il-ċirku, jispiċċa b'Amanda wkoll fuq is-sufan, darba m'hemmx il-missier, imma ftit wara li nkun qed naqra li rajt minn dik fil-fatt tinżel il-bint sewwa. U dan is-sufan naħseb li huwa l-unika punt ta' riferiment fis-sens li Amanda rabja missiera kien l-om u l-missier f'daqqa. U dan speċjal ħaditu d-dar tagħha, mid-dar ta' missiera, bidlitu t-tapizzerija u taf eżatt li mhux ħadd tagħmel bħal omma. Taf eżatt li fuq se tqatta ħin twil ma' binta taqrala l-istejjer. Semmejna l-punti ta' riferiment, Claire, inti kont u tibqa' dejjem punt ta' riferiment għal-għalija, speċjalment li qed inkellmek. Grazzi. U għal kull min għandu għal-qalbu letteratura lokali. U jien nittama li nerġgħu nkunu fuq dal-palk u nkun intervistak jien fuq il-poeżiji tiegħek li ħadd ibgħat li nhar ħadd li ġej. Grazzi, Claudia.